Magħna l-quddiesa mill-Bażilika Minuri tal-Musta fid-9:15 ta' filgħodu. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Massimiliano Maria Kolbe li twilet il-Polonja fl-1894, daħal fl-Ordni Franġiskan Konventwali u hemmhekk ħal isem ta' Massimiliano Maria, kellu devozzjoni kbira lejn Madonna u lejn it-tixrid tal-kelma ta' Alla. Fl-1941 il-Gestapo arrestawh u tefaħ fil-kamp tal-konċentrament ta' Auschwitz. U hemmhekk u f'mument minnhom mbagħad fawissu offra li jmut minflok missier ta' familja. U fil-fatt ingħata injezzjoni bil-velenu fl-14 ta' Awwissu tal-1941. U baqa' magħruf ħafna għal din l-imħabba kbira li kif qal Ġesu m'hemmx imħabba akbar milli tagħti ħajtek għal min tħobb. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti mlejt bil-ħeġġa l-erwieħ u bl-imħabba għal proxmu lil San Massimiliano Maria Kolbe, saċerdotu martri u devot kbir tal-Verġni bla teba Marija. Għatina fiħnina tiegħek bit-talb tiegħu li naħdmu bla għeda għall-glorja tiegħek u naqdu lil ħutna l-bnedmin biex imqarsa l-mewt insiru nixbħu lill-Ibni Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, x'inhu jitlob Alla minnek jekk mhux li tibża mill-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqat kollha, li tħobbu li sservi lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha, li tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-liġijiet tiegħu li jien illum qiegħed nordnalek għal ġid tiegħek. Ara, tal-mulej Alla tiegħek huma s-sema u s-sema ta' smewwiet u l-art u kull ma fiha. Imma lejn missirjietek inġibet il-mulej u ħabbhom u għażel lil nisilhom warajhom lilkom minn fost il-popli kollha bħalma intom illum. Aħtnu mela qlubkom u la twebsux raskom aktar. Għax il-mulej Alla tagħkom u Alla fuq l-allat u sit fuq is-sidien. Alla kbir, qawwi u tal-biża'.
li ma jħarisx lejn l-uċuħ u ma jieħux rigali. Jagħmel il-ġustizzja mal-iltim u mal-ermla u jħobb il-barrani u jagħtih ħobs u l-bies. Ħobbu l-barrani, għax intom barranin kontu fl-art tal-Eġittu. Mill-mulej Alla tiegħek għandek tibża, lilu għandek isservi, miegħu għandek torbot qalbek u bismu għandek taħlef. U l-foħrija tiegħek, u Alla tiegħek, li jagħmel miegħek dawk l-opri kbar u tal-biża' li rajt bajnejk. 70 ruħ kienu mis-sirjietek meta niżlu l-Eġittu u issa l-mulej Alla tiegħek katrek bħal kwiekeb tas-sema. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwibek u jbirek ġewwa fik l-ulidek. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fi slim it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarra fid-digriti tiegħu. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta kienu flimkien fil-Galilija, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin u joqtluh u fit-tielet jum iqum. U huma sewdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnawm u resqu fuq Pietru dawk li jiġbru t-taxxa t-tempju qalulu li mallem tagħkom ma jħallasix it-taxxa. Iva qalilhom. Meta daħal id-dar Ġesu bla ma ħallih jitkellem staqsih inċidirlek x'mun. Is-snaten tal-art minant min jiġbru għat-taxxa jew il-ħaraġġ, minant is-sudditi jew minant il-barranin. Minant il-barranin wieġbu Pietru u Ġesu qallu mela s-sudditi meħlusa minna. Iżda biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom, qasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li tella aqbada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda ħuda minn hemm u mura tiha lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom. Dan huwa li jgħid Ġesu illum fl-Evanġelju lil Pietru meta jgħidlu biex imur jaqbad ħuta il-baħar, jixħet ix-xlief, jaqbad il-ħuta, jiftħilha ħalqa, isib munita tal-fidda u hemmhekk imbagħad permezz ta' din iħallas it-taxxa. Kien mod oriġinali kif issib il-flus ħatħallas it-taxxa. U din il-ġrajja stramba insibuha rakkuntata biss fl-Evanġelju skont San Mattew. Turina li Ġesu jaraf
xem fil-qalb tal-bniedem, hawnhekk ukoll xem fil-ħalq tal-ħuta, imma turina li Ġesu avolja kif kellu din id-diskursata ma' Pietru ma kienx obbligat li ħallas it-taxxa għax din it-taxxa fi żmienhom kienet għal barranin mhux għas-sudditi kif jgħidlu, imma rrid illi jagħmel hekk Pietru jħallas it-taxxa biex ma jkun ta' ebda skandlu għalihom. Sa din tolqotna biex ma jkun ta' ebda skandlu għalihom. Għalhekk Ġesu rrid kellu din is-sensittività, rrid joqgħod attent illi ma jieħdux impressjoni li hu qed japprofitta ruħu. Rrid illi anki wassal messaġġ li t-taxxi għandhom jitħallsu. Imma meta tgħid biex ma jkun ta' ebda skandlu għalihom, hawnhekk Ġesu jgħid attent imma f'postijiet oħra insibu fl-Evanġelju li in-nies kienu skandalizzati minħabba fih. Niftakru fl-Evanġelju skont San Mark meta hu jidħol fit-tempju u jgħallem hemmhekk, imbagħad in-nies bdew jistaġbu bl-erf tiegħu u bl-eġubijiet illi għamel għax qalu dana ma nafux min hu ommu missieru ħutu. U jgħid kienu skandalizzati minħabba fih, tfixklu. Għaliex hawnhekk Ġesu qed attent biex ma jkun tebda skandlu, imma f'postijiet oħra xorta jibqa' għaddej anki jekk in-nies jiskandalizzaw ruħhom. Din nifhmuha meta narfu x'kienet il-missjoni ta' Ġesu li hu ġie biex iwassal il-bxara tajba bl-għemil u bil-kliem. U ġie biex jagħti ħajtu fidwa għall-umanità biex isalva l-bnedmin kollha. Rrid li jaqdi din il-missjoni fedeltà. Jekk jitfixklu minħabba xi ħaġa li jista' jirranġa, Ġesu hemmhekk jirranġa bħal m'għamel illum u jsolviha malajr biex in-nies ma jitfixklux. Imma jekk jitfixklu għax hu qed jaqdi b'fedeltà il-missjoni tiegħu, dik ħaġa oħra. Ma jistax ma jaqdix il-missjoni tiegħu b'fedeltà anke jekk ikun hemm min jitfixkel. U din naraħ propju fil-ewwel parti ta' dan l-Evanġelu tal-lum li qisu dawn iż-żewġ partijiet mhumiex marbuta ma' xulxin, imma nifhmu r-rabta meta Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju ikun qiegħed iħabbar minn qabel lid-dixxipli miex issa jgħaddi u jgħidilhom se jingħata f'idej il-bnedmin bin il-bniedem għalih qed jgħid se joqtluh u fit-tielet jum iqum. U x'għamlu d-dixxipli? L-Evanġelju jgħid sewdu qalbhom ħafna. Kellhom raġun meta jisimgħu li se joqtluh. Naturalment huma waqfu fuq l-ewwel parti injoraw li qal li se jqum mill-mewt dikinhar. Imma sewdu qalbhom ħafna u tfixklu id-dixxipli dawk l-aktar qrib ta' Ġesu propju minħabba din il-missjoni li kellu Ġesu li qdija sal-aħħar. Imma Ġesu kien lest li jkompli sal-aħħar jaqdi il-missjoni li kellu anki jekk kien ta' tfixkil għal dawk qrib tiegħu li ma setgħux jifhmu. U għalhekk Ġesu jallimna lilna li aħna m'għandniex nitfixklu minħabba fih għal dak li huwa tajjeb, għal dak li għallimna hu, għal dak li jurina hu fil-ħajja tiegħu. Din l-ewwel talba li nixtieq nagħmel l-ewwel nett li aħna qatt ma nitfixklu minħabba dak li Ġesu jgħid jew jagħmel għax nafu li dak huwa tassew ta' ġid u ta' ġid għalina. Mbagħad nitalmu minnu wkoll.
F'dan l-Evanġelju wera sensitività kbira f'din il-ħaġa biex in-nies ma jitlux skandlu. Aħna importanti fil-ħajja tagħna. L-ewwel li ma nagħtux skandlu lin-nies minħabba affarijiet ħżiena li nagħmlu. Imma anki f'affarijiet oħra fejn irridu nuru sensittività li noqogħdu attenti ma nfixklux lin-nies għal xejn. Minn banda l-oħra irridu wkoll niftakru li naqdu il-missjoni li Alla tagħna fedeltà. U nagħmlu dan anki jekk ikun hemm min jitfixkel minħabba f'hekk. Il għaliex il-fedeltà lejn Alla tiġi l-ewwel u qabel kollox. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-bxarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' San Massimiliano Maria Kolbe, dan il-qaddis li mitmartri il għaliex ta' ruħu propju biex imut minn flok ħaddieħor. Nitolbu mulej biex għana jkollna dilli mħabba kbira li tejna biex namlu għotja f'ħajjetna, l-għotja ta' nfusna lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum għall-kongregazzjoni li fiha kien San Massimiliano Maria Kolbe, Franġiskani konventwali, nitolbu biex ikomplu jgħixu l-ispirtu ta' dan il-qaddis fil-ħajja tagħhom u fil-qadi tal-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha li għaddejjin minn żminijiet diffiċli minħabba mart jew tbatijiet oħra fil-familja. Nitolbuk mulej biex tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn f'dawn il-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument tal-tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina f'tant postijiet oħra mifnija bil-vjolenza u l-ġlied. U nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej id-doni tagħna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiliano Maria Kolbe
nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa na ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, id-dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Massimiliano Marja Kolbe, inti qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħaħa fil-erf bit-talim li u xandar u tinqattan li għamillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Ożanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Massimiliano Marja Kolbe l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nseħħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi tnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem tiegħek, għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li minn din il-mejda qaddisa tiegħek ħeġġeġ lil San Massimiliano Maria Kolbe. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'.
hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Nofru dan ir-rożarju llum għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija bħalma għadda San Massimiliano Maria Kolbe fil-kamp ta' konċentrament f'Auschwitz minn tbatija minħabba nies oħra li qed jaħruhom biex il-Mulej jkun magħhom jgħinhom fit-tbatijiet tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna, Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobita ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li l-Sitna Marija kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missieru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' frar. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fit tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوباتنا بحال ما نغفر للمنوحات يلينا ولا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني امين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Gloria lil Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كنت في البدو السوديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu li Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوباتنا بحال ما نغفر للمنوحات يلينا ولا تدخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الدني آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تاعنا آمين. Gloria lil Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كنت في البدو السوديم ويبقى الديم تديم آمين.
Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobita ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dawk l-għajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan t-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fossi nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija, malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn għall-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' tejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-trassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu
fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Massimiliano Maria Kolbe, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, katina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.